Hello, jina Rebecca minn kemm fitness u l-maddi messaċ għalikom. Ekki fadna nibdew l-ewwel tas-sena, ħirġin minn żmien ta' eċċess enormi, eċċess ta' ikel, eċċess ta' xorb, nuqqas ta' rutina kollox imħarbat, huwa żmien tajjeb inaħsbu ftit dwar il-prijoritajiet. U naħsbu wkoll ftit dwar ir-riżoluzzjonijiet il-ġodda tas-sena l-ġdida dawk li ħajjejnuna nkunu nies aħjar, nies iktar healthy fl-aħħar mill-aħħar, nies iktar fit u nies iktar proud bina nfusna. Ħafna ma jkunx jafu minn fejn ħajabdu jibdew. Jina nti kompari li ma tamnux bidlet kbar u f'salt tarawx kbir. Ibdew billi tbidlu ftit il-lifestyle ta'kom. Irranġaw l-ikel, l-istruttura ta' kif tieklu, it-tipijiet ta' l-ikel li tieklu, forsi tnaqsu ftit is-sokrijiet, tnaqsu ftit l-alkohol, iżidu l-ammont ta' ikel healthy fir-rutina ta'kom. Tkunu aktar attivi, forsi titħajru tagħmlu xi tip ta' training, xi tip ta' sport, tkunu aktar attivi billi tagħmlu aktar mixjiet l-emmolaw, tużaw inqas il-karozza forsi fejn jista' jkun. U b'hekk daw il-bitliet żgħar li nistgħu nagħmlu f'ħajjitna jistgħu jiffurmaw puzzle ta' ħajja aktar healthy, lifestyle iktar kompost minn affarijiet li jagħmluna nies aħjar. Jekk għandkom bżonn għajnuna dwar kif tistgħu tagħmlu din il-bidla jekk tiri taraw trasformazzjoni din is-sena, ibatunna messaġġ fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Camp Fitness jew ibatunna email fuq camp_fitness@yahoo.com. Għal darb'oħra.